Wara l-inqabad li kienet jieħu 17,000 euro fix-xahar, il-Prim Ministru Robert Abela għadu qed jaħbew jiddevja l-attenzjoni mir-realtajiet ta' kuljum. Dan intqal mill-keliem ewlieni tal-Partit Nazzjonalista Peter Raġus u l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Rebecca Ġilja u Derin Karabot. Peter Raġus qal li meta impjegat ikollu jaħdem is-sibt u l-ħadd, il-paga żgur ma tiżdidlux b'10,000 euro fix-xahar daqskemm ħa Robert Abela, paga bombastika li qabel akkwista mill-awtorità tal-ippjanar qabel ma sar mexxej tal-Labor għal xogħol li qabel ma daħal għalih kien hemm ħlas ta' 7,000 euro, ħlas li iżda mbagħad sploda għal 17,000 euro fix-xahar. Bil-Partit Laburista fil-Gvern f'dawn l-aħħar 9 snin qed naraw li għal dawk tal-qalba id-dħul daħal sew, id-dħul żdied sew. 100% fil-każ ta' Robert Abela, 130% bil-Labor fil-Gvern. Però id-dħul għalik baqa' fejn kien. Il-kandidata Rebecca Ġilja minaħa tagħha qalet li l-Prim Ministru huwa kompletament maqtuħ mir-realtà tan-nies meta l-ħaddiema ingħatawhom biss €75 żieda tal-kola. Hija qalet li l-politika tal-Partit Nazzjonalista qed tfittex li tindirizza dawn il-piżijiet li tiħabtu wiċċhom magħhom il-ħaddiema u l-pensjonanti. L-għoli tal-ħajja mhix biss perċezzjoni, hija ċara li l-prezzijiet qed jolgħu. Ħafna qed jistennew rimedju mingħand tal-Gvern u kif suppost għax il-Gvern fl-aħħar mill-aħħar għandu responsabilità li jgħin dawk l-iktar fil-bżonn. Madankollu il-Gvern iż-żieda li ħajati l-ħaddiema qed jgħid li hija biss 175 fil-ġimgħa u bbażata fuq daw il-prezzijiet li qed jolgħu mhi xejn. Fl-istess konferenza tal-aħbarijiet il-kandidat Derin Karabot tenna li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel politika li permezz tagħha jgawdi kulħadd u qal il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jindirizza li jreġġa' lura n-nuqqasijiet tal-Gvern tal-Labor. Trabatna kemm il-darba s-settur tal-edukazzjoni jekk hemm bżonn intejbuh iva se ntejbuh sam x'għamilna edna li l-allima sar inkunu qegħdin intejbulhom il-kundizzjonijiet tagħhom u l-pagi tagħhom u diversi setturi oħrajn. Mela meta aħna qegħdin nitkellmu li ntejbu l-kwalità tal-ħajja, xi jfisser? Jiena dejjem inħoss u dejjem inħobb ngħidha, ifisser li f'dal pajjiż ilna 8 snin ma jkollna serħan tal-moħħ. Il-Partit Nazzjonalista ilu wkoll xhur iressaq proposti biex jgħin il-familji u l-negozji biex jilqa' għad-daqqa tal-għoli tal-ħajja u fost l-oħrajn preżenta fond ta' 40 miljun euro biex l-intrapriżi jirkupraw mill-piżijiet tal-prodotti importati.